Għalina l-Maltin, l-ewwel tas-sena mhijiex biss festa ta' ċelebrazzjoni għas-sena l-ġdida, iżda wkoll festa ta' solidarjetà ma' min huwa inqas ixxurtjat minnha. Ta' kull sena mijiet ta' eluf ta' euro jinġabru waqt il-maratona għad-Dar tal-Providenza bl-isem Festa ta' Ġenerożità. One News attenda għal din il-maratona fejn spikkat l-atmosfera ta' mħabba u għaqda. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza Fader Martin Mikallef spjega li ta' kull sena id-dar tiġi bżonn mal-4,500,000 euro biex tkopri l-ispejjeż tas-servizzi li toffri. Għandna bżonn iktar minn 100 euro kuljum għal kull persuna. Ġifieri huwa ammont sostanzjali imma dik id-donazzjoni tiegħek kbira jew żgħira tgħin biex inkomplu noffru dan is-servizz. Huwa ringrazzja lin numru kbir ta' ħaddiema u volontiera għax-xogħol imprezzabbli tagħhom. Preparamenti jibdew minn qabel, minn xhur qabel, imma bil-għajnuna ta' ħafna volontiera tal-ħaddiema tagħna u ta' nies li jissapportjawna f'din l-attività, aħna kien possibbli li ntelgħu din l-attività, illum hawn attività kbira kif tista' tara u għalhekk nirringrazzja l dak kollha li b'xi mod jew ieħor tawna l-appoġġ tagħhom jew qed jgħinu biex tittella din l-attività. Fost dawk li wieġbu għal din is-sejħa kien hemm il-Partit Laburista li ta' donazzjoni b'risq dawn il-persuni li sabu l-għajnuna meħtieġa grazzi għal din id-dar li ġiet imwaffqa minn Monsinjur Michela Zoppardi u li tat lilhom u lill-familja tagħhom tama ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.